Bħala gvern u bħala pajjiż irridu nibqgħu inġeddu lilna nfusna, niddiversifikaw ħidmietna u ma nistriħux fuq ir-riżultati tal-passat, dan biex intejbu l-prestazzjoni tagħna. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt l-inawgurazzjoni tal-bini ristrutturat tal-Institute of English Learning Studies Malta l-IELS. Skola tal-Ingliż li tħaddem mal 150 persuna f'pajjiżna u li f'dawn l-aħħar sentejn nefqet ma' 3 miljun euro biex issebbaħ l-iskola u l-ħotel li jużaw l-istudenti. Fl-istess waqt mill-2009 rat tkabbir ta' 40% u mistenni iktar tkabbir fi żmien li ġej. Tkabbir għal il-Prim Ministru li ma waqax mis-sema, imma huwa frott ta' ħidma serja u huwa simbolu ta' pajjiż li jista' verament ikun suċċess. Din l-iskola fetħet fl-1985 u laqgħet fi ħdana mal 200,000 student minn madwar id-dinja, kif tgħidilna d-direttur eżekuttiv Maria Mikallef. Fejn il-business qabel kien ikun tradizzjonalment minn pajjiżi Ewropej illum il-ġurnata qegħdin nattiraw business mill-Brażil, mill-Kolumbja, mill-Korea. Bit-titjib l-investit f'dawn l-aħħar sentejn din l-iskola issa hija mamra bi spazji rikreattivi spazzjużi, servizz ta' wireless, tagħmir għall-tagħlim u oħrajn. Issa l-iskola hija mamra b-150 klassi u għaldaqstant kapaċi tilqa 1500 student. U lan tagħna huwa li nkobblu nkabbru l-business lej Malta bekk refurbixxejna l-iskejjel biex inkunu kapaċi nilqgħu l-isfidi tal-futur, sfidi fej illum l-student għandu ħtiġijiet ġodda. Fl-2013 Malta laqgħet mal-75,000 student f'industrija li tiġġenera 64 miljun euro. Il-Prim Ministru qal li din l-industrija fadalla fejn tikber, fosthom billi tiġbed li għat-tipi ta' studenti oħra, forsi ta' età ikbar jew biex jispeċjalizzaw iżjed fl-Ingliż, bħalma jaħtieġ fl-industrija taż-żejt u l-gass. Tenna li jaħtieġ li jkun żgurat li tkabbir jerġa' jiġi lura fl-Ewropa, u żied jgħid li pajjiżna flimkien ma' oħrajn se jinbuttaw il quddiem din l-idea, sabiex l-Ewropa tmur lil hinn mill-miżuri ta' awsterità u tersaq iktar li tkabbir u titjib fis-swieq tagħha.